253 tifel u tifla ilhom għal iktar minn 3 snin taħt ordni ta' ħarsien fejn ikunu segwiti minn ħaddiema soċjali mħarġa li jaħdmu mal-Aġenzija Appoġġ. Dawn it-tfal ilhom f'din is-sitwazzjoni iktar minn 36 xahar minħabba li s-sitwazzjoni fil-familja tagħhom baqgħet ma marritx għall-aħjar. Kienet il-Gazzetta kulħadd li rrapportat dwar din ir-realtà. Tarif tal-Aġenzija Appoġġ dwar is-sitwazzjoni ta' tfal u żgħażagħ li qed jingħataw ħarsien bħalissa barra minn djarhom jikkonferma kif hawn 165 tifel u tifla li huma fostered. 24 tifel u tifla jinsabu fostering speċjalizzat minħabba li s-sitwazzjoni tagħhom tkun iktar diffiċli, filwaqt li 202 tfal jgħixu fi djar residenzjali. Biex b'kollox hemm 391 tifel u tifla f'kura barra minn djarhom. Jirriżulta li f'pajjiżna hawn mal-154 familja li qed joffru kenn lil dawn it-tfal permezz tal-fostering. Numru li jagħti kuraġġ kbir lill-Aġenzija kif minn meta beda l-fostering il-familji li joffru s-servizzi ta' fostering żdied b'5 darbiet. Fil-fatt, 16 sen ilu meta beda l-fostering f'Malta, 30 familja biss offrew li jipparteċipaw meta dak iż-żmien kien hawn 500 tifel u tifla taħt ordni ta' ħarsien. L-għan tal-Aġenzija Appoġġ jibqa' li jiżdiedu n-numru ta' foster carers u għal dan il-għan riċentament saru 4 korsijiet ta' taħriġ il diversi familji illi iwrew interess mal-Aġenzija illi jagħtu kenn u mħabba lil tfal f'diffikultà.